Wieħed mit-tipi l-aktar diffiċli ta' għana huwa dak filgħoli, magħruf ukoll bħala l-għana labor mliża. Stil ta' għana magħżul minn stili oħra minħabba l-vuċi tal-għannejja. L-għana labor mliża tista' tissejjaħ ukoll l-għana bit-kaxkira, l-għana la-nisa, ġifieri fl-istil tan-nisa, l-għana filgħoli. U dan għaliex kienet assoċjata mal-belt ta' Bormla, imma il-leħen li hemm bżonn għalih huwa leħen filgħoli ħafna u l-għana bit-kaxkira għaliex il-kliem jitkaxkar, jiġġebbed fit-tul, tant li iż-żbuħija tiegħu għalkemm qiegħed anke fil-kliem għaliex forsi u it-tip ta' għana li hu l-iktar poetiku. Però iż-żbuħija huwa fil-kliem kif jinstema'. Hemm ħafna nies li ma jifhmuhx il-kliem, imma xorta żbuħija toħroġ minnu. Illum il-ġurnata ma ssibx kuntest speċifiku għalih, ġifieri sa fejn naf jiena qatt ma jkun hemm serati speċifikament għall-għana filgħoli. Jiena ġieli insertajtu imma għaliex ikun hemm xi ħadd jew f'ħanut li fejn in-nies iltaqgħu għall-għana spiritu pronto jkun hemm xi ħadd janni ftit jew ikun hemm xi daqqaqa u jibdew bejnietom idoqquh. Il-kuntest soċjali tiegħu għadda kien assoċjat ma' post partikolari u kien jitanna f'kuntesti varji, imma bħala forma ta' ħajja li llum għaddiet. Fil-passat m'għandniex sa fejn naf jiena dokumentazzjoni speċifikament dwar l-għana labor mliża. Żgur mhux fis-seklu 20, it-tip ta' riċerkaturi li kien hawn fis-seklu 20 ġeneralment għax fittxew jew insertaw imma kien ġiġa għadda l-kuntest tiegħu. U fid-dokumentazzjoni għalmenu li naf biha jiena, naturalment ma nafx kollox, ma nafx li hemm ħafna dokumentazzjoni li jmur lura sekli dwar l-għana in ġenerali, però sa fejn naf jiena mhux dwar labor mliża. Hija għana li hija differenti mit-tip liħor li ssib illum il-ġurnata, tip liħor ikollu 4 tifrus. L-għana filgħoli għandu vers wieħed tista' maqsum fit-tnejn u ripetut anke meta jkun hemm 2 jannu ġeneralment jirrepetu l-istess vers, però mbagħad skont it-tip ta' labor mliża li jkunu qegħdin jannu jistgħu anki jimprovizzaw vers. Jekk tifhmu il-kliem importanti ħafna, però anki jekk ma tifhmux, l-enfasi fuq il-vuċi tali li s-sentiment kważi joħroġ minn kif jinstema' il-kliem. Il-kliem mhuwiex ġeneralment improvvizzat, almenu l-ewwel vers ikunu vrus tradizzjonali.
imma ta' livell poetiku li jistgħu jkunu applikati jew wieħed jista' jisma' fihom is-sitwazzjoni tiegħu personali għaliex huma kważi bla żmien. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.